Quddiem il-Maġistrat Xavier D'Amico li l-Ispettur Kitar noxed kif fuq iż-żewġ idejn tal-vittma, l-Avukat Margaret Mifsud, kien hemm id-DNA tal-akkużat Nizar Mustafa Al-Gadi. Dan jikkontrasta mal-verżjoni li ngħatat mill-akkużat li xi ħadd li ltaqa' jew segwa lil Margaret Mifsud f'dak il-lejl. Mit-testijiet forensiċi rriżulta wkoll li anke fuq wara tal-karozza u fuq tissues li nstabu kien hemm id-DNA tal-akkużat li jiġi missier iż-żewġ titfal tal-vittma. L-akkużat minn naħa tiegħu ma kienx jaf jispjega kif id-DNA tiegħu spiċċat fuq din it-tissue li kellha wkoll il-lipstick u d-demm tal-vittma. L-Ispettur qal li Al-Gadi baqa' jiġħad li ltaqa' jew segwa lill-vittma minkejja l-pulizija kienu sabu fejn kien mill-mowbile. Fi-stqarrija li għamel f'Mejju li għadda l-akkużat kien qal li kien fil-viċinanzi ta' pompa tal-petrol f'San Pawl il-Baħar meta l-vittma kienet f'restorant iekol. Iżda dan il-fatt ma rriżultax meta kien eżaminat il-filmat tas-sigurtà ta' din il-pompa tal-petrol. Al-Gadi qal ukoll li kellu fil-kumpanija tiegħu tfajla Russa, iżda meta mistoqsi dwar l-identità tar-Russa ma kienx jaf iwieġeb. It-teżi tal-pulizija hija li l-akkużat mexa minn Baħar iċċaq saħdejn il-karozza tiegħu fil-qawra wara li twettaq id-delitt. Fit-tmiem is-seduta tal-Maġistrat ikkonkluda li kien hemm biżżejjed provi biex Nizar Mustafa Al-Gadi jitpoġġa taħt attakkuża. L-Ispettur Arnaud jisħaq li l-evidenza kienet aktar minn biżżejjed biex jgħaddi ġuri. Sa dan it-tant il-Qorti tal-Appell li preseduta mill-imħallef Lawrence Quintano laqgħet it-talba tal-Avukat Ġenerali biex ikunu imposti kundizzjonijiet aktar ibsa fil-konfront ta' Fabio Psajla li jinsab taħt libertà proviżorja. Fabio Psajla ta' 37 sena minn Santa Venera qed ikun mixli b'involviment fl-attentat ta' serqa fuq il-kwartieri tal-HSBC u b'serqa fuq is-sit tal-kumpanija Gold Market f'Ħattart. Il-qorti ordnat li l-garanzija personali ta' Psajla titla' minn 10,000 euro għal 20,000 euro u li Psajla ma jressaqx fil-lokalitajiet tal-Rendi, Ħattart, in-Naxxar u r-Rabat fejn jgħixu uħud mix-xhieda prinċipali.